inti jekk ikollok tarbija tibża lija u tħobba. U jew il-mara irraġunajtilek qed issa biex dak li bnejna nħottuh. Konnotna xi 50 tafu 50. Tilek irridu nibżgħu għalih. Irridu naraw kif ħanadduh l-tfal. Allura kellna żmien komdu biżejjed biex nagħmlu l-affarijiet. Morna għand l-awditori għadnilhom x'iridu nagħmlu. Ħadu l-history kollha tagħna. L-affarijiet kellhom x'jaqsmu max-xogħol u li m'għandhomx x'jaqsmu max-xogħol. Spjeganilhom l-għandna 6 tfal, 3 tibniet u 3 subien. Tajnihom il-ħin tagħhom, ħadmu l-homework tagħhom. U rewwunna, aċċettajnieh, laqgħu it-tfal, spjegawlhom x'ħatkun l-istorja, ġifieri, aċċettaw is-6 tfal. Is-sitta? Ġifieri aċċettawha u ma kellix dbatija biex nitlaq minn idi. Le? Xej. Kont ferħan li ħajaddi f'idej tfal għax naf x'għandi. Trabbew. Jiena tfal. Tfal kienu ġo parti mix-xogħol huma u l-fieri jmorru huma. Imma għax nistanna nitlaq jiena. Jien qatt mett jiena l-persuna allura mingħajr ma jimxix hawn jew hekk. Qatt. Jien kont nitrenjhom mingħajr ma jafu għall-futur. Jiena sħabi dejjem jgħidulu x'jien it-tifel intih pocket money. Mela jiena t-tifel intih il-paga u kirid karozza jixtrijaw. Jisimgħu. U meta qalla ħan nixtru post is-subien l-għada l-bank ħadthom jagħmlu l-loan. Ħalli ma jaħsbux l-affarijiet waqgħu mis-sama ħadd ieħor. Meta ħallas il-loan. All right. Jiena m'għandix pocket money, tifel intih il-paga laħaq u l-karozza jixtriju kien karozza għax kienu jituhom pocket money qalli u mbagħad jixtru l-karozza le. Intih il-paga u l-karozza jixtriju. Jekk taf x'għandek. Tifhem. Allura aħna konna nafu jien bil-mara fidej minn ħanaħalu x-xogħol, ma kenniex għaliex kien dubju ta' xejn. Kienu tranjati u lesti. Tifhem. U aħna dejna ninfatmu bil-mod minn hemmu. Dejna ninfatmu bil-mod ma għadniex inħallu għall-aħħar. Omu Missr il-mara kienu biex xogħol il-gżira. U dejjem marida il-mara, il-kunjata. Dejjem miskina kellha t-sokkor, kienet bata ħafna u kellha xi mart ieħor. U darbettela Teres naħuh ix-xogħol tuħ lis-subien. Mhix jien qalt li Zeppi. Sabt il-Zeppet u Zepp naħuh ix-xogħol, qalli mhix jien Teres. Samma u laqajta mettelem eħelsu minna dil-biċċi xogħol. U bitwila l-qasira ħattu mont in-nutara bjala taħ żabbuġ. U għamlu ftehim ma' tfal, l-tfal għamillhom kumpanija, għamillhom testament, ma kellhom xejn. U tlaqqgħu t-tfal bejnietom u ftehmu kif se jitħall, jien mbagħad ma daħalx. Kif se jitħallas kollox bejnietom insomma, u bin-notaru u dal-għamu sabaħ. Il-ħamis jagħmlu l-kuntratt man-notar. Nistibt fuq l-irħama l-kunjata. 60 sena qedhom dik il-ġimgħa. Biżabb. Kienet ritratti mhux jinsaħħar, kienet ritratt dil-mara dejjem marrida dejjem maxxa miskina. Maħkuma mill-mart. Kemm ħadħalli jeġidu l-fond? La qiegħda hemm di ħataħdem. Di li qiegħda l-fond tittaħdem għax in-natura tagħha mis-sattija ma tagħmelx anke aktar tapit. L-aħħar li rajt torok tapit xkora, toroka bil-broxk. Tiġi l-mara tiegħi għedlek tara l-ġin fuq il-mejda tmur tkebbeb mingħajr ma trid. Anke tkun libsa għal tieġ għax dik Il-natura. Il-natura tagħha. U dik
Meta l-ġimgħa wara molna ntinnu ta' ġaħrakom kemm intom. Għallu ħatni għallu Teres, għallu ġaħra, għallu Teres taħt it-trab, għallu taħt it-trab. Għajra t-islaħleb, għaffet ma jitwemnux. Ma rridx nħalli l-affarijiet aħna nigravaw jiena u l-mara. Għalmek xi ħaġa dak l-episodju? Mela, mhux kollox mela. X'għalmek? Mhux li għallimni li għandi naħles meta uri naħles f'sensija u b'saħħti. Titgħamlu f'sensij kull affarijiet hu. Jekk vera batejt għall-oġġett, jekk vera batejt uħdem talih u għamel xi ħaġa, jekk tħobba mhux tabqem u għandek minn imexxija, tijjelhom għax il-moħħ ta' dawk mhux bħal tiegħi issa, mhux xkont dak li kont kien għaddew miet, x'jien illum moħħi. Malek tħobbu u għandek fidejmi tieħ. La rawamtom, tijulu, ħajli kabru kif għamlu. Mux nerġa' nkisser dak li bnejt. Għax għamlu ħafna sħabi, jek ta' kissru kull mala bnew. Għax minna li jom minna jra ma jimxi xej. Dak zbal kbir. Zbal. Le, kontenti jina u l-marra kontenti u t-tfali ġivjeri. U kontenti għax l-affarijiet saru bil-miftuħ involut kulħadd. Allura, memx ħabi. U kulħadd jaf fejn hu postu. Mela, tlaqna?